F'konferenza tnejn filgħodu fil-Palazz tal-President ta' San Anton tnediet is-sitt edizzjoni tal-konferenza l-Istat tan-Nazzjon li fl-aħħar snin tat spazju għal riflessjoni u diskussjoni dwar il-pajjiż u l-għajxin f'dawn il-gżejjer tagħna. Fil-konferenza li ġiet indirizzata mill-President Miriam Spiteri de Bono nnifisha ingħad li t-tema magħżula għal din is-sena hi il-popolazzjoni u n-nazzjon sa 50 sena oħra. Il-President appellat għal partiċipazzjoni fil-konferenza li hi miftuħa għal kulħadd u enfasizzat li l-ġbir tad-dejta permezz ta' stħarriġ joffri bażi soda għal-futur. L-organizzazzjoni tal-konferenza għal darb'oħra ifdata fidejn il-professur Vincent Marmara u Lubondi biex tiġi ppreżentata analiżi xjentifika għal diskussjoni nazzjonali. Bondi qal li taħt l-awspiċi tal-Uffiċċju tal-President il-konferenza se tanalizza kif qed jovolvu l-ħsibijiet, il-prijoritajiet u l-aspirazzjonijiet tal-poplu Malti għal aktar għarfien u responsabilità. Min-naħa tiegħu il-professur u statistiku Vincent Marmara tenna li peress li din se tkun is-sitt sena u l-mistoqsijiet li jsiru fl-istħarriġ ikunu simili ħafna, l-istampa tax-xejriet tal-poplu Malti dwar ir-rwol tal-familja, ir-reliġjoni, il-politika u l-identità kulturali se tkun iżjed ċara. Il-fatt li jenna niġbru d-dejta għal 6 snin mod konsekuttiv, hemmhekk qed jgħinna nifhmu il-poplu kif qed jinbidel fuq diversi affarijiet imma dejjem niffukaw fuq il-ħsieb kritiku tal-poplu, il-ħsieb li jieħu d-deċiżjonijiet bihom. Infatti l-għan prinċipali ta' din il-konferenza mhux li naraw jekk il-pop jaqbilx ma' tema jew oħra, imma l-għan il-prinċipali huwa li nifhmu x'inhuma dawk l-influenzi l-iktar importanti għal-poplu li qed jaffettwaw u jinfluwenzaw biex jieħu id-deċiżjoni tiegħu. Il-konferenza se ssir fl-4 ta' Settembru li ġej fil-Palazz Verdala u mistennija tiġi indirizzata fost l-oħrajn mill-Prim Ministru Robert Abela, il-kap tal-Oppożizzjoni Alex Borg, il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola u l-Arċisqof Charles J. Scicluna. Kif seħħ fl-aħħar snin, ir-riżultati tal-istħarriġ il-ġdid se jiġu ppubblikati fi ktieb. Ir-reġistrazzjoni għal partiċipazzjoni tista' ssir permezz ta' email fuq stattannazzjon@gov.mt.